Aħna ġejna naqasaw sal-Malta Drifting sewwa. Ħanaraw dawn l-inġienen li għodu jagħmlu l-istorbju bil-karozzi x'il-lostja qegħdin jagħmlu. Ma taħsibx li żejjed id-drifting? Żejjed. Għandna l-iskrappja ta' ħalfar biex naħarqu t-tajers, m'hemm bżonn li l-kombu koll issa. Ħalli, amma żejda il-flus li noħorġu għat-tajers propja, amma. Kien ħareġ il-film Tokyo Drift darba, dak għax tant idduru l-kantonieri bi-speed jiġu għajnejhom kollha hekk jiġifieri għalhekk. Ma taħsibx issa li kieku kulħadd jitgħallem id-drifting. Jaf Princess Diana da ħajja. Tista' tajt tifhem għax aħna li ma naqtux. Min kitibha di mistoqsija. Ma taħsibx li żejjed id-drifting issa li hemm il-skrappjar tal-adorata biex naħarqu t-tajers? Fimni għal-paga vera żejjed għax ħażin. Min jaħraqhom fil-murtali biex. Min jaħraqhom smek imma aħna. Eżatt. Aħna ħarqu t-tajers. L-ismek taħraq moħħok ukoll. Ejja. U Stephen Hawking taf minnu? Dak tal-wheelchair. Dak tal-wheelchair? Dak kaffrant jew rear wheel drive kellu? Id-diffi weldjat dak ġbin naħseb rieda ta'. Biex kellu weldjat? Tara fiex iż-żomm ġibti f'wars kemm għandek sfun ostja. Iktar ma niddejja b'dan l-affarijiet, iktar nibża, iktar jirox u adrenalina żira u ġibni ġoħħa. L-iktar karozza li taġġel fid-dinja. Għasirrit nemmen. Jekk ma naħrax taħt illum qatt ma naħra taħti. Donna naqata. Għas toqgħod l-helmet. Aj ma tariħħa. Ma noqgħodx! Il-lost. Kemm hawn komdu ġbin. Di għandek bżonna? Libba bil-mod! Ħodha easy, ħodha easy! Saqajt jekk tista! It-tnejn li huma fuq il-gas! Din madonna karozza ħad li dawra bija. Għawġ li sinsa da dari, ma vera ħad pjaċir, dan id-driver. Xana rajt Sabin? Issa sena naqa klosa. Għal-bezzani, ma? Għalfej. Għall-ħna unsu u bdejt għabad li saqajja. Ħansi sajk bizqbatlek. Bdejt fittex ma sib xej, ma. Kintom jgħidu li tal-karozzi li tqodu tafsula, għandkom id-duda zaħira vera, jew le? Il-mara ma gergrix tijak il-biraħ. Inti tiftakru l-film Chitty Chitty Bang Bang? Jekk tuħu waħda fuq is-sit ta' wara u timla kull memħara, dak Chitty Chitty Bang Bang jiġi? Kif għamilt li int l-ewwel? Eżatt. Ħarġu laqaffa. Mhux boys biss, mhux boys biss dwejja. Din tissuqa? Jienu raġel. Intu raġel? Joġbuħu l-butterflies ir-raġel. Hemm dil-mitt li min isuq il-karozza jaġġel għandu d-duda żgħira. Jien ma nistax ngħidlek, u ma fejn nista' ngħidlek le. Le? Ej, jasjaw! Fejn ir-raġel processiv jaw! Inti tħalli jassu il-karozza? Mela. Tabadulek il-camshaft. Ħin kollu. Ħin kollu? Vera, ħin kollu. Sadak x'inhu affarijiet. Tlieta tfali fimmi. Stephen Hawking taf minnu? Hop, żomma ġejn it-tfal, għata, spunata! Tara, hu l-middle-age lesbian kien ħareġ film Tokyo Drift darba, tiftakru? Dakka kien semmaw hekk għax tanted intieħdu l-kantunieri bl-speed jinġebdu għajnejkom. Ġibdu naqtijak veru. Tijem Medina, jien għandi naqajġa ġofija. Tajjeb fil-mezz u għandi zobbi zaħir. Ġviri, jekk minn flok diesel, il-karozza għanti għal unleaded, hekk naħxija? Taħxija, żgur. Nfottija big time. U jekk minn flok inġiba barra nimla l-mara, untaqqal, hekk naħxi ħajti? Fuq ħafna iktar flus żgur. Għax jiena ħajti
Down the drain. Ele, Jakob. Fejn tħalli l-aktar skid marks? Bit-tajers mal-art jew fil-penti warek la kirxa? Tires, tires. Tajers, u vera ħallejta skid marks, jem ta' veru. U ġesudan biex tela x'ta' kellu l-magna fuq qudiem. Għax kienet tisluq l-art. Ammorru li għamma zejda na' mis-sawsijiet. Guys, tinsjawx, Malta Drifting, kom ammorru li għamma ħanġib taksijin, issa ta' issa. Ejja, morru li.